Fil-Jum Internazzjonali għad-Diżabilità l-Partit Laburista żar kreazzjoni ċentru tal-Aġenzija Support li offri spazju ta' kreattività u xogħol għal persuni b'diżabilità intellettwali. Hawnhekk il-partiċipanti mhux biss joħolqu oġġetti artiġjanali iżda juru u jesprimu ruhom permezz tal-arti. Il-prodotti mibjuwa lil pubbliku jagħtuhom sens ta' skop u sodisfazzjon speċjalment għal dawk li suq tax-xogħol tradizzjonali ikun diffiċli għalihom. Flimkien naraw prodott mhux prodott li xtrajtu għax jaħasra, imma prodott għax ħadd pjaċir u għandu l-kwalità. U dan huwa l-livell ta' prodott ta' kwalità li huma kapaċi wkoll jagħmluh il-persuni b'diżabilità. L-Aġenzija topera 11 il-ċentru madwar pajjiżna b'aktar minn 300 ħaddiem u 500 persuna b'sabilità li jużaw is-servizzi tagħha ta' kuljum. Dawn iċ-ċentri joffru taħriġ terapiji u programmi li jsaħħu il-ħiliet u l-indipendenza. Intqal kif Gvern Laburista żied aktar l-opportunitajiet għal persuni b'sabilità fosthom l-obbligu legali li mill-inqas 2% tal-impjegati ikunu persuni b'sabilità, miżura appoġġjata b'taħriġ u għajnuna teknika. Dwar dan tkellem aktar il-kap eżekuttiv Laburista Leonid Mackey. Jekk kien hemm priorità ewlenija għal Partit Laburista fil-Gvern kienet propju il-qasam tax-xogħol. Ix-xogħol li rajna suċċess wara ieħor inkluż anka iktar u iktar persuni b'diżabilità jidħlu fis-suq tax-xogħol, anka fil-qasam privat. Kull prodott fi kreazzjoni jirrakkonta storja ta' determinazzjoni, ħila u appoġġ professjonali u dan kollu xieda l-potenzjal li qed jintwera meta persuni b'diżabilità jingħataw l-ispazju u l-opportunità.